Illum sejrin inkomplu nirriflettu ftit hekk dal-aħħar ġiex katekeżijiet kellna ċans nirriflettu ftit fuq San Franġisku u Santa Clara. Illum xtaqt nieħu waħda minn dik li jgħidula it-twissijiet ta' San Franġisk. San Franġisk ħallinna mhux xi ħafna kitbiet, ma kienx bniedem li kiteb ħafna, però ftit li ħallinna huma bissugu u fihom ħafna affarijiet xtomod. U propju parti mill-kitbiet ta' San Franġisk ngħidulhom l-ammonizzjonijiet ta' San Franġisk. X'inhuma? Dawn huma 28 il-titwiba. San Franġisk inħobb iwissi b'mod fratern lil ħut u l-patrijiet, kien jagħtihom it-twissijiet tiegħu meta jara ċertu nuqqasijiet, kien fid-dmir tiegħu li anke jikkoreġi nuqqasijiet tal-aħwa. U allura b'xi mod daw waslu għandna anke bil-miktub daw it-tip ta' twissijiet li huwa kien jagħti. Minkejja li huma indirizzati għall-aħwa Franġiskani, però il-kol kemm aħna hemm xi ħaġa li nistgħu neħdu minnhom. U propju illum xtaqt li nkunu nistgħu nirriflettu fuq it-twissija 6 illi t-titlu meta l-istudjużi ġabruhom flimkien jagħtuh bħala dwar limitazzjoni tal-mulej. Għalhekk l-ewwel sejjer naqra imbagħad nirriflettu ftit fuqha flimkien. Isimgħu x'jgħidilna San Franġisk d'Assisi. Ħuti, ejjew il-kol kemm aħna nsamru l-ħarsa tagħna fuq ir-raj it-tajjeb li biex isalva in-naċ tiegħu sofra il-passjoni tas-salib. In-naċ tal-mulej imxew warajh fit-tiġrib u fil-persekuzzjoni, fil-għajb u fil-ġuħ, fil-mart u fit-tentazzjoni u f'kull prova oħra. U ta' dan kollu ħadu bħala premju mingħand il-mulej il-ħajja ta' dejjem. Għalhekk u ta' għajb kbira lina għaddejja ta' Alla li waqt li kienu l-qaddisin li jagħmlu l-emejjel tajba, aħna rridu neħdu l-glorja u l-ġieħ sempliċement billi nirrakkontaw dak li jagħmlu huma. Hija twissija żisti li fiha ħafna xtomod, anke jekk impoġġuha daqsxejn fil-kuntest ta' dak li hija l-kultura tagħna f'Malta, fil-Knisja f'Malta u f'Għawdex, anke fejn jidħol id-devozzjoni tagħna lejn il-qaddisin, ma fuq din nitkellem ftit iktar tard. Ejjew neħdu daqsxejn hekk pass pass xi tgħidilna San Franġisk. Naraw li anke San Matteo esistijej fil-Evanġelju tiegħu fid-diskors dwar il-komunità, l-Ekklesija, diskors dwar il-Knisja, ukoll insibu tħeġġiġja ta' Ġesu sabiex aħna nikkoreġu lil xulxin b'mod fratern. Tiftakru dak id-diskors jekk huk naqas l-ewwel kelma waħdu, jekk leħu x-xhieda miegħek, jekk jerġa' ma jismawx imbagħad tħudu quddiem il-komunità. Din hija eżistijej dimensjoni ħanejdilha hekk ftit antipatika mill-aspett uman fil-ħajja tagħna meta niġu biex nikkoreġu lil xulxin. Għaliex l-ewwel ħaġa li noqogħdu attenti li mhux noqogħdu nilħqu salib xulxin. Tajjeb. It-tieni ħaġa importanti li aħna nagħmlu distinzjoni fil-korrezzjoni fraterna bejn il-persuna u l-azzjoni. Aħna l-persuna qatt ma nistgħu ngħaddu ġudizzju fuqha għax Alla biss jista' jifhem jarbel moħħ u qalb il-bniedem. Qatt ma nistgħu nġudikaw il-persuna, però l-azzjoni eżistijej aħna nistgħu ngħaddu ġudizzju fuqha. Ma nix nġudikaw il-persuna, ma azzjoni ġifieri fiha nfisha ħaġa xtajba u ħażina, dik nistgħu nagħmluha u għandna nagħmluha b'ħafna mħabba. Noqogħdu attenti mill-kultura ta' żmienna illi dak li l-Papa jħobb isejjaħlu id-dittatorjat tar-relativiżmu. Jiġifieri jisma' ma tistax tgħid dik il-ħaġa xtajba u ħażina, le. Nista' ngħid dik il-ħaġa xtajba jew ħażina, ma nistax ngħid dik il-persuna xtajba jew ħażina. Imma l-azzjoni nista' ngħid fiha nfisha jekk hix tajba jew jekk hix ħażina. Noqogħdu attenti eżistija x'in mulej tagħna iva l-kriterji tiegħu tal-verità mmurri għalina fl-iskrittura mmoddi għalina fit-tagħlim tal-Knisja sabiex aħna nkunu nistgħu narblu, naraw bejn dak li tejba ħażin. Allora kont qed ngħid li mhux noqogħdu nilħqu salib xulxin, ma nġudikawx il-persuni ma nitkellmu fuq l-azzjoni. U importanti, San Franġisk qed jgħidilna f'kuntest ta' relazzjoni. Jiġifieri isma' jekk jiena hemm xi ħadd li qed jiżbalja u jiena dan m'għandi l-ebda relazzjoni nisranija miegħu, m'hemmx relazzjoni qed nikbru flimkien taħwa fi grupp f'komunità u ma nipprova nikkorreġih bl-intenzjonijiet tiegħi kollha, jekk tajbin, jekk m'hemmx din ir-relazzjoni bejnu verament ta'
li qed nagħmlu din il-mixja ta' fidi ftit li xejn se tħalli frott, pjuttost se tħallik ta' ribellioni. U allura nqogħdu ħafna attenti b'ħafna prudenza. Franġisku it-twissijiet li kienu ħopjati u kien jagħti twissijiet biss miktuba għandna 28 waħda. It-twissijiet f'kuntest ta' mixja ta' fidi, f'kuntest ta' relazzjoni fraterna. Li lem minn din relazzjoni fraterna taħwa fil-komunità daw twissijiet faċilment jaqalaw aktar l-iżgwid milli ħallu l-frott mixtieq minna mill-Vanġelu. Mela l-ewwel ħaġa Franġisku qiegħed jindirizzhom bħala ħuti. Kelma però f'kuntest ta' twissija kif jgħidu l-Ingliż li pregnant with meaning. Hemm ħafna tifsir miġbur ma' din il-kelma ħuti. It-teħġiġa li għamel Franġisku l-ewwel ejjew il-koll kemm aħna insamru l-ħarsa tagħna fuq ir-raj tajjeb li biex isalva in-naċ tiegħu sofra l-passjoni fuq is-salib. Litra lil-Lut, kapitlu 12 vers 2, ukoll eżisti tagħmlilna twissija simili. Samru l-ħarsa tagħkom fi Kristu li fih tibda u fih tintemm il-fidi tagħkom. San Franġisk qed jagħmlilna anke din l-istess stedina. Samru l-ħarsa tagħkom fuq ir-raj tajjeb. U dina se jagħmilha f'kuntest San Franġisk fejn ftit wara se jitkellem dwar il-qaddisin fil-ħajja tagħna, kif nitkellmu dwarhom, kif niċċelebrawhom dawn l-affarijiet. San Franġisk allura eżisti f'dan il-kuntest qed jgħidilna isma' il-ħarsa tagħkom, iċ-ċentru, il-fokus tagħkom irid ikun tassew il-persuna ta' Sidna Ġesu Kristu. U din eżistijej fil-kuntest anke lokali tagħna kemm importanti li aħna dina nevalwawa fil-qlub tagħna il-kol kemm aħna. Il-ħarsa tagħna rridu npoġġuha biss fiċ-ċentru fuq Ġesu u fuq l-ebda qaddis ieħor. Anke aħna eżisti li aħna reliġjużi ma nistgħux impoġġu fiċ-ċentru l-fundaturi tagħna. Jien bħala Franġiskan ma nistax impoġġi l-ħarsa tiegħi fuq Franġisku bħala ċentru, le. Il-fundaturi tagħna poġġuhom warajna u qudimna ħallu Ġesu. Ħalli il-fundaturi tagħna jimbuttawna li Kristu. L-istess ħaġa l-qaddisin eżisti. Il-qaddisin li aħna nistgħu nkunu devoti tagħhom. Il-qaddisin il-parroċċja tagħna tista' tkun dedikata lilhom. Mhumiex hemm biex ikunu fiċ-ċentru. Il-mument li b'mod jew bieħor aħna npoġġu l-qaddisin fiċ-ċentru quddiem Alla qed niżbaljaw. Nistgħu niżbaljaw bħala individwi u nistgħu niżbaljaw bħala komunità fuq din il-ħaġa. Il-mument li npoġġu b'mod jew bieħor il-qaddisin fiċ-ċentru aħna nkunu qegħdin nidimbu. Għax il-post taċ-ċentru li dak li inti għandek tiffissa il-ħarsa tiegħek jew kif jgħidilna Franġisku issammara il-ħarsa. Jiġifieri issammara b'tali mod illi ma taffordjax illi tiċċaqlaq minn hemmhekk meta ħaġa sammara ma' ħajt ma tinqalax minn mal-ħajt sakemm xi ħadd ma jafx jagħmilha. Hekk iridna Franġisku fuq Kristu insammru il-ħarsa tagħna. Ġifieri mhux xi kuntant iddawwar il-ħarsa tiegħek fuq Ġesu, mhux tagħmel sena sieħa taħseb li qed tiffoka fuq Kristu mbagħad tiġi ġimgħa tista' tkun il-ġimgħa tal-festa, tista' tkun xi novena li inti toġbok x'inhi. U l-ħarsa tiegħek taqlaħħa minn fuq Ġesu biex tpoġġiha fuq dak il-qaddis. Xejn minn dan eżisti. Imsamrin tkun il-ħarsa tagħna fuq Kristu għax il-mument li aħna se ninċaqilquha se nisbaljaw. U għalhekk Franġisku ħafna mirqum fil-kliem li huwa li jażel. Samru l-ħarsa tagħkom. U fuq min irda nsamru il-ħarsa? Fuq Ġesu, imma fuq l aspett tal-ħajja ta' Kristu. Ir-raj tajjeb li biex isalva in-naċ tiegħu sofra l-passjoni fuq is-salib. Mela San Franġisk qed jistidilna biex il-ħarsa tagħna tissammar fuq Ġesu imsallab. Illi fih iridu nilmħu ir-raj tajjeb li kif jgħidilna Ġesu stess fl-Evanġelju skont San Ġwan kapitlu 10, ir-raj tajjeb li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. U l-ħajja tiegħu litteralment tajinna fuq is-salib. Franġisku eżistijej qed jagħmlilna din is-sejja